Jonqos madwar 5 xhur għal dak il-lejl maġiku tas-sajf Malti meta eluf ta' persuni, partikolarment żgħażagħ, joħonqu l-fossos tal-Furjana għal Nile of MTV. Iżda tħejjiet għaddejjin ġmielhom tant li tħabbru l-ewwel artisti li se jkunu qegħdin jieħdu sem. Chainsmokers, li tul il-ġimgħat li għaddew kellhom uħud mill-iktar diski popolari. Meqjusa bħala fost l-akbar skoperti tal-2016 minn qasam mużikali, Chainsmokers bdew isiru magħrufa bis-single tagħhom #selfie fl-2014 biex sentejn wara propju s-sena li għaddiet kisbu suċċessi enormi bis-single Closer. B'din kienu fil-quċċata tal-klassifika għal 12 ġimgħa konsekuttiva. Il-ġimgħa li għaddiet Chainsmokers ikkonfermaw li se jilqgħu talba s-segwaċi tagħhom u joħorġu l-ewwel album tagħhom filwaqt li fl-aħħar ġimgħat ħarġu Paris, l-iktar single riċenti. Bruce Gilmer, uffiċjal tal-MTV, qal li huwa eċitat ħafna li Chainsmokers se jnaqdu mal Nile of MTV fis-27 ta' Ġunju li ġej. Chainsmokers iddominaw l-2016 u ma nistgħux inkunu eċitati iktar minn hekk, qal meta kienet ikkonfermata l-aħbar tajba brabta mal-11 edizzjoni ta' Nile of MTV Malta. Where my old school Chainsmokers fans are, come on. I lost the signal and put you away.